Ir-residenti Beltin urew ir-rabja tagħhom għall-avviż legali li nħareġ mill-Gvern fejn qed jagħti permess li stabbilimenti f'ċertu toroq fil-Belt Kapitali ikunu jistgħu jdoqqu l-mużika barra sas-sija ta' filgħodu minflok sal-11 ta' filgħaxija. Waqt laqa pubblika tal-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta l-4 wara nofsinhar, il-Minority Leader f'isem il-Partit Nazzjonalista Christian Mikallef saħaq li huwa talab għal laqa urġenti minħabba li din il-kwistjoni hija importanti ferm, partikolarment għaċ-ċittadini Beltin, iżda baqa' mingħajr risposta u kellu jistenna propju sa dak il-ħin sabiex jew risposta. Jiena tlabt is-segretarja biex qed titlob il-liġi tal-Kunsill Lokali biex inti tikkonsidra fil-qalba tiegħi għal laqa urġenza biex niddiskuti il-kwestjoni ta' avviż legali li aħna ma konniex ikkonsultati, ma konniex nafu assolutament xejn dwar. Issa jiena tlabt laqa urġenza għaliex il-kwestjoni kienet urġenti u għadha urġenti ħafna tant li nitkellem dwarha. Jiena diżappuntat li inti ma komunikajt xejn miegħi laqas acknowledgement. Waqt il-laqa Alfred Zammit, is-Sindku Laburista, issokta li la darba l-avviż legali ħareġ dan irid jiġi obdut u ma jista' jsir xejn dwaru. Min-naħa tagħhom il-Kunsillieri f'isem il-Partit Nazzjonalista baqgħu jinsistu li hemm bżonn li l-avviż legali jkun ċar sabiex ir-residenti Beltin ma jbatux. Meta mistoqsi dwar meta sar jaf bl-avviż legali, Zammit stqar li inizjalment il-Gvern kien se jagħmel laqa miegħu iżda din ma saritx għaliex huwa kien ma jiflaħx u bekk sar jaf mal-kumplament tar-residenti għax il-Gvern baqa' dej bil-pjani tiegħu mingħajr qatt ma konsulta formalment. Wara ħafna ajjat battibekki u anki ġlied bejn is-Sindku u l-Viċi Sindku. Enti bis-serjetà. Tidden ġiblek ir-recording? Jiena. Tidden ġiblek ir-recording tat-telefonata ġifieri? Jiena qed. Le, irtira, Fred, issa tagħmel allegazzjoni serja xi jekk qed tgħidli li jiena ma kkomunikajtx għax inti tajt federazzjoni. Le, stenna, Alfred, ħanerġa' nikkoreġik, Alfred. Jiena meta tkellimt u għatlek mhux sewwa li aħna maħniex niġu konsultati, biss inti qed li tirreferix il-medja u għandi l-SMS Fred. Li tirrispondihomx il-medja, għad li rreferihom għal-Fred@alfredzammi.com għandi l-messaġġ Fred, ġbiet nonorjewlek ukoll. Ir-residenti li kienu preżenti għal din il-laqa esprimew ir-rabja tagħhom għal fatt li minkejja li preżentement l-avviż legali jippermetti li l-mużika tibqa' għaddejja sal-11 ta' filgħaxija, xorta waħda diġà qed ikollhom jalqu twieqi sabiex jorqdu. Huma komplew jesprimu tħassib tagħhom għal fatt li hemm ukoll nuqqas ta' riżorsi umani fih dan il-korp tal-pulizija u għal daqstant nuqqas ta' nfurzar li ma' problemi mhux qed jiġu indirizzati. Ir-residenti saħqu li m'għandhom xejn kontra n-negozji u l-attivitajiet li qed jippruvaw iżommu l-Belt Valletta ħajja, iżda huma kontra n-nuqqas ta' bilanċ bejn il-ħtiġijiet tan-negozji u ħajjet ir-residenti. Intant waqt il-laqgħa wkoll ġiet ippreżentata position paper lis-Sindku f'isem il-Valletta Resident Revival.